Issa sa nitkellmu fuq il-self-employed. Jiġifieri persuna li taħdem għal rasa. Hawnhekk il-formula biex ngħidlek kif tiġi kkalkulata il-pensjoni qabel ir-riforma ta' 2004 kienet l-aħjar l-average tal-aħjar 10 snin minn 40 sena kontribuzzjoni. Wara r-riforma ta' 2004 dik ma tbidlitx. Baqgħet l-aħjar 10 snin average tagħhom fuq 40 sena. Il-formula ta' kif il-pensjoni ta' persuna li huwa self-employed bħali pereżempju, illum hija bbażata fuq il-medja fuq l-average ta' l-aħjar 10 snin minn storja ta' 40 sena. U 40 sena hawnhekk qed nitkellmu akkumulazzjoni ta' 40 sena li tkellimna diġà fuqhom iktar kmieni f'dis-sensiela akkumulazzjoni ta' kontribuzzjonijiet li jistgħu jkunu paid, meta jkunu paid 52 ġimgħa, jew jista' jkunu kif diġà spjegajna jista' jkunu parti minnhom jista' jkunu credits. Issa, però hemm distinzjoni hemm distinzjoni tal-bolla li ħallas persuna li hija self-employed meta tipparagunah ma' persuna li jaħdem u kif il-kontribuzzjoni tinħadem. U sa nispjega. Mela, jekk inti impjegat, employee, dak li nsejħulu class 1, inti kif tiġa orejna fis-sensiela barra tajjeb li wieħed li jfakkar, hija li int bħala individu tħallas 10% u tħallas dak it-10% fuq il-gross page, fuq il-paga tiegħek grossa. Min ħadmek l-employer ħallas 10% oħra u l-gvern jagħmel kontribuzzjoni ta' 10% oħra. Mela inti tħallas fuq il-gross pay, xi jfisser da? Dan jfisser li jekk int aġġorament għandek kundizzjonijiet ta' impjieg fejn ejja noħdu eżempju għandek €100 u minn dan il-€100 għandek 70 minnhom il-paga grossa. Mbagħad għandek 10% overtime, 10% shift allowance, għall-eżempju, u 10% transport allowance. Dak l-10% inti ma tħallsux fuq dak il-€100, tħallsu fuq is-€70 biss, għax inti il-kontribuzzjoni tħallasha fuq il-paga grossa. Mela dak hekk inti impjegat. Meta niġu self-employed, persuna dejjem li taħdem għal rasa, għaw dawn id-differenzi. Nusa l-aħdar. Għaw dawn id-differenzi. U dan aħna nsejħulu class 2. Jew d-Dipartiment ta' Sigurtà Soċjali issejjaħlu class 2. Issa int is-self-employed tħallas 15% kontribuzzjoni, 5% iżjed milli qed iħallas minn impjegat. U l-gvern iħallas il-15% l-oħra. L-ammont totali huwa l-istess, 30%. L-ammont totali huwa 30%. Issa, fuq xi ħadem dak il-15% fuq xi ħadem biex tieħu l-kontribuzzjoni tiegħek. Differenza oħra mill-impjegat. Self-employed issa ma jħux paga qed jiġġenera dħul. Mela jekk is-self-employed iġġenera €100 dħul, dak il-15% sa jħallsu fuq il-€100 kollu. Fuq id-dħul kollu. Sa ħafna drabi x'jiġri meta tkun inti impjegat, meta tkun inti self-employed. Inti toħroġ invoice fejn min tajt is-servizz, sa tajlu isma' s-servizz tiegħi swili €100 u jiena qed inżidlek l-18% VAT.
u għandek 118. Inti ma tħallas, importanti li inti ma tħallas fuq 118, dak l-18% tal-vat ma tikkalkolax meta tiġi biex tħallas il-kontribuzzjoni tiegħek, tħallas biss fuq l-invoice ta' dħul li inti daħħalt mis-servizz li provdejt. Issa, hawnhekk għandna fenomenu biex ngħidlek li huwa partikolari għal min jaħdem self-employed. U aħna bħala ġemma konxi ta' dan il-fenomenu. Infatti min jidħol fis-sit tagħna www.gemma.gov.mt jsib ħafna informazzjoni inkluż webinars li huma fuq is-self-employed fejn dan il-fenomenu rikonoxxut anke min jirrepreżenta s-self-employed bħal iċ-Chamber for SMEs dak li qabel kien il-JRTU. Mela, is-self-employed 15%, all right, li qed iħallas fuq dak il-€100 tas-servizz li ċċarġi għalih. Din jara ħafna drabi mhux kulħadd qed niġġeneralizza ma l-problema hija waħda li teżisti vera, jara bħala taxxa. Jara bħala taxxa. U nispjega wkoll id-differenza bejn min jaħdem self-employed u bejn min jaħdem impjegat. Għax hekk inti taħdem impjegat, dik it-10% ma tħallasiex fuq il-paga grossa kollha tiegħek. Ġieħ l-argument ngħidu għandek €26,000. Jew ngħidu għandek €28,000. Dik tħallasha fuq il-prinċipju li tkellimna il-maximum pensionable income. Okay. Li fit-2020 għal min twieled fil-1962 62 il-fuq hija kważi €25,000. Allura inti l-massimu tal-kontribuzzjoni li qed tħallas mhuwiex 2,800 però huwa 2,500. Hekk in self-employed, ir-rati għandek rati ta' minima u ta' massimu. Li bejn wieħed u ieħor, jekk inti tħallas il-massimu f'sena tħallas ftit inqas minn €4,000. Mela bħala bniedem li self-employed u qed tiddikjara dħul li jmur iżjed mir-rata tal-massimu inti tħallas €4,000. Mela x'inhu l-fenomenu? Filli numru ta' nies li huma self-employed jaraw dak bħala taxxa, meta jiġu biex jiddikjaraw kemm se jħallsu kontribuzzjoni, jiddikjaraw declare inqas midħul kollu tagħhom. U xi jfisser da? Għax qed jiddikjaraw inqas midħul kollu tagħhom, mhux se jkunu entotalati għal pensjoni massima jew għal pensjoni idħul mill-pensjoni tagħhom. U il-realtà ta' min jiddikjara inqas għax qed jieħu deċiżjoni llum biex ma jħallas dak li huwa intotalati jħallas bħala self-employed f'kontribuzzjoni biex jifranka llum, qed jagħmel żball strateġiku kbir meta tikkonsidera dak kif jista' jaffettwa lilek u wkoll importanti il-mara tiegħek jekk inti meta inti tasal biex tirtira jew jekk inti tmut qabel ma tirtira. Għalfejn. Għax jekk inti iddikjarajt inqas, sa jfisser li sa tieħu pensjoni inqas u meta sa tiġi biex tirtira, inti sa tiġivi pensjoni ħafna inqas milli kieku int iddikjarajt
dak li verament inti daħħalt u ħallast il-kontribuzzjoni fuq li daħħalt. Mela sa ssib ruħek meta tasal biex tirtira u niftakru li l-medja ta' raġel li jibqa' jgħix illum hija 79 sena u hekk inti bqajt taħdem sa 65 sena mela il-probabilità inti sa tgħix 14 sena fl-irtirar, sa tgħix dawk l-14 sena dħul mill-pensjoni tiegħek li sa tkun ħafna inqas milli kieku int ħallast l-ammont li kellek in totalitat u l-pensjoni li kont iddaħħal kieku ħallas dak l-ammont. Jekk għal-ħares qatt tmut waqt li inti kemm għadek qed taħdem bħala self-employed, il-probabilità hija li jekk inti ma ddikjarajtx dak li kellek tiddikjara li martek, nassumu li nuqdu assumption li tkun il-mara, se taqa' fuq widow's pension, se taqa' fuq il-pensjoni tar-romol fuq ammont li huwa ħafna żjed baxx milli kieku intitolata kieku inti ħallas dak li kellek tħallas. So hawnhekk huwa punt importanti ħafna. Persuni self-employed u anke l-familja tas self-employed tuħdux deċiżjonijiet short-sighted fejn itħarsu fejn wieħed iħarsu l-ponta tan-nieħru biex tajt illum frankajt X u dak l-X jiena mhux qed intihom taxxa lill-gvern, dik hija filosofija, prinċipju żbaljat. Kif semmejna f'dis-sensiela l-kontribuzzjoni mhijiex taxxa, il-kontribuzzjoni hija insurance, kontribuzzjoni hija insurance mhux tikkaverja biss il-pensjonijiet, tikkaverja l-invalidità jekk għall-ħares qatt jiġrilek xi ħaġa, il-romol jekk għall-ħares tmut meta għadek żgħir, il-sick leave u numru ta' affarijiet oħra. Tħarsux għallum mill-lum għal-għada. Nerġa' nagħlaq u nagħlaq di il-kontribuzzjoni mhijiex taxxa u tikkonsidrawhiex bħala taxxa u ddikjaraw verament dak li intuqlajtu biex inkom tkunu intitolati għal pensjoni li meta tħallsu l-kontribuzzjoni kollha se tkun pensjoni ħafna aħjar li kieku tuħdu deċiżjoni kompletament differenti.